Biex id-dar tal-Providenza tkun tista' taħdem hemm bżonn 4 miljun euro fis-sena u l-inizjattivi biex dawn jinġabru ma jaqtaw xejn. Għal darba oħra plejers tal-volleyball se jkunu qed jagħtu s-sem tagħhom biex jinġabru fondi u fl-aħħar sigħat kienu fl-aqwa tagħhom l-aħħar tħejjiet. 40 plejer tal-volleyball ilhom xahar għaddejja bit-taħriġ biex jiksbu l-aqwa forma, bl-età tagħhom tvarja bejn il-15 u 51 sena. Kelly Fenek tfajla ta' 18-il sena tkellmet ma' One News dwar x'jispira li tipparteċipa f'din il-maratona li għandha l-appoġġ tal-Fondazzjoni Marigold. Kif taf mhux kulħadd ix-xurtjat, jiena nipprova ngħin kif nista', b'xi ħaġa li qed inħobb nagħmel, b'xi ħaġa li nħobb nagħmel jiena bħall-volleyball li huwa xi ħaġa li vera nħobb l-isport tiegħi, issa niġi ngħin il-ħadd ieħor hawnhekk għaliex le niġi nagħti daqqatit. Leonard Zammit Monroe se jkun qed jagħti s-sem tiegħu wkoll f'din il-maratona. Kif qed inti l-kondizzjonijiet mhumiex faċli, nilabu fis-sħana, nilabu fil-għaxija u hekk, imma dak li jaqgħad il-grupp kollu u jagħmel l-esperjenza iktar sabiħa milli fil-fatt. Din se tkun it-tmien edizzjoni organizzata mid-Dar tal-Providenza u se tibda fl-ewwel jum tax-xahar u tispiċċa fit-3 ta' Lulju. Din id-darba bilan li tinbena dar residenzjali f'Taslima biex fiha ikunu jistgħu jgħixu 5 persuni bi bżonnijiet speċjali kif spjega d-direttur tad-dar Martin Mikallef. Inħossu l-bżonn li nkomplu ntejbu s-servizzi fil-komunità. Dis-sena f'April li għadda ftaħna dar oħra fil-komunità li ħadkun qed tospita 5 persuni b'diżabilità, nittamaw li s-sena d-dieħla nkun nistgħu wkoll nofru dan is-servizz għal persuni oħra li jkollhom bżonn ukoll dar residenzjali. Dawk li se jattendu se jgawdu minn divertiment kontinwu, ikel kif ukoll jistgħu jsegwu l-logħob ta' Euro 2016 fuq Big Screen.